Il-Union tal-Għalliema l-MUT qalet li se tkun qed torganizza protesta b'rabta mal-ftehim kollettiv tal-impjegati tal-MCAST bl-iskuża li l-Gvern ma jridx ikompli bin-negozjati. Dan anke jekk il-Gvern esprima ruħu dejjem disponibbli għat-taħdidiet kemm il-darba il-Union tirtira d-direttivi tagħha li qed jagħmlu ħsara lill-istudenti b'mod partikolari. Minkejja dan l-MUT ħamis ħabbret li se ssejjaħ protesta għal nhar it-tlieta quddiem il-Ministeru għall-Edukazzjoni bla ma rtirati d-direttivi jew it-talbiet mhux sostenibbli li qed tagħmel għal ftehim kollettiv. F'sessjoni mal-medja l-Gvern kien ipprovda l-informazzjoni b'mod trasparenti dwar in-negozjati bell-MUT u l-amministrazzjoni pubblika dwar il-ftehim ġdid tal-MCAST. Hawnhekk intqal kif il-Gvern qed iżomm qabel kollox l-interess tal-istudenti u l-edukaturi filwaqt li l-MCAST għandha kull dritt u obbligu tnaqqas kwalunkwe impatt negattiv li sta jkun hemm fuq l-istudenti filwaqt li tiżgura l-benesseri u l-ħajja akademika tagħhom ikunu stabbli. Intqal kif il-Gvern ma jista' qatt jaċċetta li jiftiem fuq talbiet li ma jkunux sostenibbli u li jkomplu joħolqu peace fuq l-istudenti u l-qraba tagħhom. Fost l-oħrajn sar magħruf kif l-MUT qed tippreżenta l-prinċipju inaċċettabbli li l-letturi jitħallsu 400 euro għal kull student li ma jgħaddix minn xi eżami biex ikunu jistgħu jagħmlu resit fost l-oħrajn. L-MUT qed tipproponi wkoll li jkun hemm impjegati li minkejja li xogħolhom huma l-istudenti jaħdmu mid-dar jumejn fil-ġimgħa dan filwaqt li dawn l-istess ġranet jiġu akkumulati u utilizzati meta dawn iridu f'perjodi oħrajn matul is-sena. Fil-fatt in-nuqqas ta' ftehim qatt ma kien fuq l-aspett finanzjarju iżda fuq azzjonijiet li mhumiex sostenibbli jew se jaffettwaw lill-istudent. Minkejja li normalment ma jsirux diskussjonijiet waqt li tisiru azzjonijiet industrijali, il-Gvern baqa' jinnegozja mal-MUT biex jagħti priorità l-ħtiġijiet tal-istudenti u l-edukaturi. Dan il-proċess ra xejn inqas minn 70 laqgħa fejn fil-fatt sar progress sinifikanti u qbil fuq diversi punti. Minkejja dan il-Gvern tenna li jibqa' miftuħa l-aktar diskussjonijiet u ftehim la jiġu rtirati d-direttivi attwali biex jiġu trattati l-ħtiġijiet tal-istudenti jiġu rispettati l-ħaddiema kollha tal-Gvern u jitħares il-prinċipju ta' ġustizzja industrijali.